Zejlin huwa tifel speċjali ħafna, huwa tifel karattru kollu enerġija, ma kienx jieqaf qatt, kien tifel ferriħi ħafna, sonar il-kartru tiegħu kienu sħilu, kulħadd kien iħobbu. Jiġi għannaqni, jiġi busni, irtiqbad id-dejja biex juqtu dawwar. Kellu sik, semmisni kelli baby jien għalija. Hekk irrakkontat ma' TVM News Francesca Borg Zejlin. It-tifel li kien fuq l-ispettru tal-awtiżmu li miet il-ħadd wara li jereq f'pixxina n-naxxar. U mutajt l-awtiżmu li kellu bina u li għandu ħuħ għal mod ħares lejn il-ħajja perspettiva differenti. Ara, meta jkollok salb kondizzjoni, ħajtek tkun kollha sfidi. Però sfidi li għamlu kuntenta li t-challenge l-ħajja. Għazil nallimni, napprezza l-ħajja kollha kollox bis-sempliċità tiegħu. Francesca tajt li d-disgrazzja ġrat f'tebqatajn. Ġi fuq is-safan minn dejja bdejt immersu jisu tarbija, ma tatlu ejja biddillek nepiħi. Biddiltilu, ħaddi l-pop mill-friża, mort ħammur naħsel idi jiena, samet naħsel idi. Dan split of a seconds li ġara. Zejlin okej, għattilhom, okej Zejlin? Ġiet tifraqt li malli, ta' mhux hawn, kien ħafif ħafna. U l-ġieħ ma kienx iħossu ta' saqajh, la jħoss it-tiben, la jħoss iż-żrar, xejn. Jiena ħafi, irrid tiegħu daqs atletiku kien. Dak it-tip, uffiċċju ħlemmru u nar insomma 15 minutes 20 qassajt ċans iktar ċempet il-pulizija mill-ewwel għall-għajnuna. Tajt li tfittxija l-bina naqdu bosta nies u ħadet satejn saħ sakemm waslet l-aħbar. ċempil li raġef ftit wara, għalli fra, għalli sibtu. Tlu ejja, qedlu ħajjin biex mhux ħatab. Beda jgħidli mejjed u ma bdejx nifhmu, tat kemm rrid nisma' l-kelma ħaj, li jekk bdejt nisma' f'udnejja, tlaqt, insibu ħetu CPR. Għax inti f'daw l-affarijiet tibqa' tittama sal-aħħar. Mhux qaluli 820. Qedrom ġifieri miet. Qedrom miet f'gadda kek twilet mallaq bil-kordum. Mbagħad tisma' ċertu kummenti wara nagħmel tant mat-tifel tisma' dik il-kattifeterja tan-nies. Ngħid imma għaliex ngħid x'gazz għandhom dan nies għaddej minn xi xaħtejjin. Francesca qalet li qiegħda tagħmel minn kollox biex tkun ta' pilastru għaż-żewġ ulieda. Issa għaxa ngħidlu fejn Zejlin, xorta tibqa' nsemmi l-usmu biex ma jinseħ qatin u nirtratti. U jħassra jmisswiċċu u jibda jidħak dak il-mod tiegħu. L-oħra għandha Levin, l-oħra għandha sens ovvjament, qed tħoss inkollu tikbi. Mbagħad issib xi ħadd minn sħaba, issib inqallatur tal-parents tiegħek Mackenzie. Dak diskors ta' tampara, ma naċċettaqix, ma nemminix li ta' tampar diskors tal-ġenituri. Bdieqa Francesca tajt ma' TVM News li l-bina miet fil-jum li kellu jagħmel l-ewwel tqarbina. Li dakinhar meta miet, suppost tagħmel il-praċiet, il-gargura u niksar il-praċiet. U bdejt nara tfal oħrbinilkom kemm intom sbieħ jien filgħodu. Mommu rejli, issa jiena ġeddiltulu għal sena oħra biex joqgħod għax it-tifel. Il-behavior tiegħu kienet imqarba ħafna. Kieku saret dis-sena saret il-ħadd ukoll magħhom. Imma l-bambin fil-ġurnata tal-praċiet rridu miegħu. Mbagħad iddeċidejna għetlhom ma sarlux xorta se nixxijielu u t-tifel bija se jindifen bit-tifla bil-libsa tal-praċiet.